Tnida sit sabiex sensara jaċċessaw biex ikunu jistgħu jirreġistraw għal-liċenzja. Dan kif minn bħal żmien is-sena kull sensar li tkun liċenzjat biex ibih proprjetà u għalhekk permezz ta' din il-liġi s-suq tal-proprjetà f'pajjiżna ser ikun regolat. Dan tħabbar waqt konferenza stampa mis-Segretarju Parlamentari għall-Kostruzzjoni Chris Agius. Illum nisabu pożizzjoni fejn irnexxielna li kull min irid ikollu liċenzja għandu żmien biżżejjed sabiex jista' jattendi kors, ikun kwalifikat u allura mbagħad ikun jista' japplika l-liċenzja sabiex min Jannar li ġej Jannar tas-sena 2022 kull min jaħdem fis-settur irid ikollu liċenzja. Bosta msieħba soċjali ħadmu sabiex flimkien mal-Gvern ifasslu qafas legali li jirregola s-suq tal-proprjetà fil-waqt li ma jkunx taxkil għas-settur li fis-sena li għaddiet raw mal-14,000 konvenju jiġi iffirmat li ammontaw għal 3 biljun euro. Matul daw l-aħħar 3 snin kien hemm diskussjonijiet il-ħin kollu mal-stakeholders, il-liġi saret konsultazzjoni diretta magħhom u nista' ngħid li s-settur huwa favur tali leġislazzjoni. Sensara li jaħdmu fis-settur tal-proprjetà u li għadu ma jistgħux jipproċedu direttament b'applikazzjoni għal-liċenzja għandhom juru l-intenzjoni tagħhom sal-aħħar ta' Marzu li ġej. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari informa lil dawk li diġà ġabu l-kwalifiki meħtieġa li m'għandhomx għalfejn għandhom il-proċess ta' dikjerazzjoni ta' intenzjoni imma jistgħu japplikaw għal-liċenzja immedjatament. Is-Segretarju Parlamentari Chris Agius qal li dan huwa pass li se jfisser serħan il-moħħ fil-proċess ta' negozjan u arranġament ta' tranzizzjonijiet li jinvolvu l-akkwist, il-beħ jew il-kiri ta' art. Bil-liġi l-ġdida se jkunu eżentati biss mill-bżonn li jkollhom liċenzja dawk li jwettqu sa 2 senseriji fis-sena. Dawk interessati jistgħu japplikaw fuq is-sit realestateregistration.gov.mt.